Il-Magistrat Francesco de Pasquale ta' sentenza tijaw fil-kasta li kriminali li l-eks-Ministru Nazjonalista Tonio Fenek kien għamel brabta ma' kummenti li l-Ministri Chris Cardona u Evarist Bartolo għaddew ftit qabel l elezzjoni ġenerali f'konferenza tal-aħbarijiet dwar irrigal irċiva minant l-Aħwa Farruġa. Hawn intqal li l-orti ma tistax tara kif Tonio Fenek jistajħossu mal lafamat b'fatti li huma veri mill kawza ir-riżulta li huwa fatt li Tonio Fenek aċċetta bħala rigal għal loċ minant ta' Farrugia. Rigal li għamlitu Ines Farrugia, il-mara ta' Farruġa, Farrugia, li hu George Farrugia li jina l proklama biex jgħid il-verita kollha dwar il ta xiri ta' żejt Ta' dan Ines Farrugia tħalset mill kumpanija Powerplan, il kumpanija involuta fil-qasam ta' zejt u implikata f'dak meqjus bħala l-ikbar skandlu dak ta' xiri ta' żejt Il-qorti għalet li Javarist Bartolo u Chris Cardona kellu mux bizdritt, dritt imma dmir li informaw li l-publiku b'dan kollu. Um, Ovvjemen, jissa nistennew um, li jina mandix kommenti fuq fu il-sentenza tal-qorti, ma' man kommentax fuq il-sentenza tal-qorti, pero nistennew issa reazzjoni li serikollu Tonio Fenek u għankal kaptu l-oppozizjoni fil-riguart dak il-li ġi pruvat il-qorti. Tul il-kawza l-avukat difensur Edward Gatt li der għal-ministru Cardona sostna li l-inkwiet tan-nis ma kienx kemm jiswa r-rigal imma l-fat li l-ministru għacċetta r-rigal. Gatt saħa li wara dak li sar, Fenek induna li wettaq zbal u l-lum kien għetji prova jisikkett li l-ħattiħor mill-li jitkellem dwaru. L-avukat Stefan Zrinzo għat dider der għal-ministru Bartolo u tul ismieħ tal-kawza innota li Tonjo Fenek id li ħareġ dak li huwa stat-tafat iġifiri l-irċiva Zrin pardi argumenta li l-kodiċi ta' etika jiejt li fenek ma setax juhu regal li seta jintuza biex ikunem obligazzjoni minna ħatijaw.